Rieti, ma lista ma għadilkom xej, nafila tkunu maħna, u grazzi minn qalbi. Ħani l-qajsa li l-persona ta' oħra li narawja minn ħafna affarijiet, pero fuq kollox għandu hekk storja interessanti, u mija wkoll ħalli nsirna fuq aktar illum permezz ta' nies vera qrib tiegħu. Sinjuri, qed nirreferi ħadd kif Mario Morales fuq il-ġetski ta' Sibtek Sajf, ara ħfejnu kif intefa għaddej kontra l-kurrent. Kif inti? Okej, tħobbu s-sajf mar. Ekku hekk. 50-50. Ejja law, ħalli niskopri jekk teħanejn ta'. Ejwa xi sara ġej xieħ, ha? Xieħ, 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 xieħ. Sara ġej xieħna. Mela, l-istess tibqa' int. Mela, sibi. Ismani, għaliex ma tantx tħobbu hekk? Sabiħ is-sajf, fina għax mhux qed ngħidlek li maħbud, però mix-xitwa ma ddejjaqniex laqqas ta' ġifieri. Dejjem palek tajna. I am a man of all seasons. Iġvi inti tadatta skont fejn tkun u skont flima staġun tkun. Kif inkun, xejn inkun, u jekk m'għandix appetit ngħidlek jiddispjaċini mirġej. Dak it-tip. Ħalli, I won't let you down and I won't let myself down. Mhux hekk. Imma llum ġejta. Illum ġejt. Tu pjaċira u magħna. U napprezza ħafna u fil-fatt miegħek ukoll għandna. Sorpriża, sorpriża. Tliet minn nies għal qalbek. Sorpriża. Mela, fil-fatt dawn tliet minn nies huma it-tfal ta' Mario li huma Nikki u Mark. U għanna li ċkejkna Gita, illi tiġi n-neputija ta' Mario, illi għandu hekk bija. U? Ħafna, ħafna, ħafna. Ħelwa u wis, anki għonek għet. Mana, jinsabu fil-lifta sibtek u nil-għaw maħna illi maħħom sejrin niskopru kol ħafna, ħafna affarijiet rigward Mario u nista ngħidlek anka rigward kemm it-tfulija tagħhom ta' tfal tiegħu ħafna affarijiet. Mela, għandna lil Mark u lil Gita, għalhekk huma ħelwi. Hello Gita, how are you? Gita fil-fatt kien ħadd toqgħod fuq Mark, imma mbagħad rejt li ntuha il-pink chair. Stay on the pink chair. U xe? Pink chair. U ħadd toqgħod fuq il-pink chair. Pink chair. U għandna wkoll il-Niki. Kollu sew. Merħba Leonetto, grazzi li ġejtu magħna. Grazzi. Ħadna sasikom hekk. Mario, id-dedi tagħkom kif inhu bħala dedi? Tal-ġen, no. Dadi tal-ġen, ġifiri supportiv ħafna ta' kull ħaġa li nagħmlu. Ġifiri m'hemmx ħafna problem ngħidu hekk. Kollox all right. Mark. Jiena. Dejjem kien hemm jissapporti għana, dejjem nitqu, sifirna ħafna, għamilna ħafna praspa. Thailand u hekk. Dejjem jiġi jarana l-Ingilterra, dejjem indur. Jiena fitta żminilu kont naf li inti mit-tifel tiegħu. Però Nikki Morales ma kontx naf, kont naf li Morales ma tantxaw, imma kontx naf illi x'Nikki llum il-ġata wkoll qed fix-xena minn aspett ieħor. Kif tara di li t-tfal tiegħek wieħed mix-xena mużikali u anke wkoll tagħmel ħafna xogħol fuq editing u affarijiet hekk li taħdem ħafna u lieħor minn qasam ta' kċina hekk. Tħossok hekk buri bihom? Imma Mark min-naħa tal-mużika we are a music family. Kif tħossok? Mark iddoq u jkanta wkoll. Ukoll, eżatt. Ukoll. U Nikki sajjar ukoll. Oh, Nikki sajjar ukoll. Nikki sajjar ukoll tajjeb ħafna. L-uniku bniedem li ma jafx isajjar. Huwa jiena. Jiena hopeless. Vera? Tikkonfermaħni kida? Hopeless case. Għat ma kiltu minn taħt idej. Ejja niklu, ta' ma. Frattaġin. Naqa spaghetti bit-salsa u naqra ġobon u jifridu. Ma l-lura tinqalu. Ma ħajlek, għandi sfida lik. Ħanamlu għek. Ħanitlop, ara, ħanitlop, mela, ħifem. Ħanajtek, diġa ġifiri, tfajt il-ġebla fuq saħek. Imma insomma, ħanitlop il-Niki, l-tifel ta' Mario, u l-Mario stess, u mumija jiġu għawnek, u ħanħalli l-Marka għawnek, għalix Mark irid ta' xef li juri t-jevalwa u jara minn ħajamel il-loba tal-Poco Loco t-lana laqwa dipletter minn se jgħamlu Mario Morales diġa naf jenu għandi dubi minn ħajamel laqwa dipletter imma nkunu nafu dal-waqt mela il-bsu l-kappa importanti Mario li tuża kollox li għandek ħajkolli li bistek il-kappa ħabbel naqqa settings ħabbel li ġeni mela importanti il-bsu għek firkas mela Niki għandek għawnek il-dips għarrajt għandek għawnek Alright, Mar. Jem inti kalm, Mar, jek fil-ċina u jek jew? Kiena ma ħassajax, ma nistax inkun kalm, jidin kalm ta' xiex. Ma bl-ġil meta tagħmel l-ispagetti bit-salza. Mhux taqbad naqra u tagħmel naqra ilma fil-borma tħallih. Eh, dak it-tip. Ja li ftit u titfala naqa spaghetti u spiċċa u seba' minuti għandi. Dejjem kalm ħanejdu hef kollox. Dejjem kalm. Nek nafu jien, eh. Dejjem kalm. Kalm u rilassat. Mela, x'titħa Gita fikom, eh? Gita, nek qed tisimgħu minn wara ġifieri. Mux ja bidda. Għara. U tara nannu li besek, ma tiġi tort. Mela,
preparat ma? Dest. Tajjeb ma mxallik mela. Inti għandek hawnhekk il-barbecue tortillas, għandek ukoll anka il-dip tat-tewm u għandek il-hot dip. Jaħraq. Inti minn ħaddek għandek il-sour cream u cheese dip. Importanti kemm għandkom tużraw id-dips kollha, tkunu kreattivi, tiftaħx għalissa jdejkom il-fuq. Nejjar fuq. Ara ħan niftaħu lek ukoll għalli jkunu tat-tnej miftuħin. Mela ħan niftaħomkom ukoll, ejja x'issa. Hekk miftuħa. Eżajt. Hekk x'issa bdejna. Niftħuhom ukoll. Mela, il-minuta titlaq propju. Issa, tlaqna bil-minuta, tlaqna, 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 mela jiftaħtilhom id-dips ma' mill-ċej. Dejjem spiċċa nipprova ngħinhom naqra ħadd tal-aħħar programmu. Mela, importanti il-kreattività mhix nieqsa fejk, u laqgħa sfida di importanti li turu l-kreattività issa min ħajagħmel l-aqwa dipleter. Jekkux, Mario Morales jo t-tifel tiegħu Niki. U t-tifel ieħor Mark irid jiddeċiedi u jevalwa min għamel l-aqwa dipleter. Infakarkom li għandkom 30 sekonda telqed propju issa. Tużaw l-ingredienti kollha, jiġifieri ż-żewġ dips u t-tortija chips li għandkom kull wieħed u tiddiżinjaw u tippreparaw ħafna affarijiet ukoll. Importanti kunu kreattivi. Qed naraw hekk illi Mario kollox petti jagħmel u t-tifel tiegħu l-abbundanza. Zero! Skada l-ħin, skada l-ħin, skada l-ħin. Ara xiħlu provajam il-qalb. Ara kemmu ħelu morale sam il-qalb. Ara naqra. Dan huwa ta' Mario. Uret provajam il-qalb. Nispera li, ok, ekku, ekku, grazzi. Taraw għal-qalb għonek dik, ju jattajtu lu jina. Ma kienaw il-qalb ta' Mark. Kienaw qalb. Mela, mbagħad innaħa l-oħra. Għanna ta' Niki. Iktar party style. All right. All right. Proset. Ti għaj mafġa ta' fiġa nobis. Għamel uża kollox, għonek għaw ikoll il-dip liħor. Uża hu koll. Mela, Mark. Imi ħatrebba. U le, Mark, għaj. Il-Niki għaddini fil-wisaw. Tottarara. Niki? Bla dubju, ħana jgħidlek mela rebbaħ lilek. Dan huwa naħseb kemm inna nagħmlu id-dipletters għalija u l-iktar dipletter li ħajrek u l-isbaħ wieħed li jagħmlu kreattiv. Għaliex tista' tiekol minnu s-solt jagħmlu kollox bekk, kollox bil-ftit. Jiġifieri proset Niki. Inneċxilek ukoll, grazzi lil Mario. Ma jimportax imma rebħet il-logħba. Qed ittieħu sa nġibulek hemmhekk jaġibu l-oħdihom. Issa jiġi x-xef ukoll jiġi x-xef nilha hawnhekk magħna. Mela, postkom ħalli inkoplu suruna fuq rigward Mario. L-isbaħ esperjenza ma' tfal, Mario, meta kienet? L-esperjenzi ma' tfal, l-esperjenzi ma' tfal huma ħafna kwantità kbira. Ikolli ngħidlek l-isbaħ waħda u l-iktar waħda diffiċli. Naħseb li l-iktar waħda diffiċli li kelli kienet għal drabi, kwantità ta' drabi li jiena mort nara lil Mark il-Far East. Waħda minnhom konna morna fuq gżira darbetta di ta' fuq it-televixin ma nerġa' nfakkarhom l-hom jista' x'daħqu biha. Kien ħadni post jismu Kolipe. Kolipe hija island faċċata eżatt tal-Malejxja. Tmur bl-ajruplan, ġo Tajlandja stess, mbagħad taqbad powerboat ta' xi sija u nofs marbut. Hekk jaqbdek għandek bżonn forsi anke tmur sat-toilet u dejjajnu għax inkella tir minn fuq din id-dajsa mela huwa sanna f'Dil Island. U Dil Island ma kien hemm xejn fuqha. Kif wasalt jien iġġennint. Tafawna għalina il-bagalji fil-bahar tidu timxu bil-bagalji, insomma, it was pero a paradise on earth, eh? This island was. Paradise on earth ma naqrawx adventure għam siri. Paradise on earth, għax filodu dik li tkun filodu tara dawk l-safar kollha. Post eżotiku hekk. Posta, ma nistax niddeskrivi. Kell kont se noqgħod minn tiem hemmhekk, però. Għamilna ħamsa għax qed tlu Mark jiena se jkolli nħallik għaliex waħdi hawn rajt inti għandek il-bit tiegħek però jiena filgħaxija ma nistax noqgħod indum għax raġel kbiru. Li kont il-bot minn missierek għalbidu ħassejta jew? Jiena dak il-mument kif inkun ħa nitlaq jaqbad ninaqa' biki u hekk meta kien jiġi rani mbagħad kif jitlaq jaqbad dak il-biki ma jiena ngħix the moment imbagħad ta' ġifieri ninsa. Unkun hemm imbagħad. Ikun tgħidlu ħa nitlaq. U ta' issa inti ġejt hawnhekk u hawnhekk jiena ħantik ta' xi oħra flus biex nista' ngħinek. Oh, sara kif se taddi fimni, the best you can do. Mux faċli, jena u kol kell il-ħija barra bek, meta tkun tgħix
għal-ħafna zmin. Eħe. Eħe, maġġi, maġġi, hija u kol darba kolla flinkin. Iwa, battajna darba jena uniki u kol, morna Kambodja. Kambodja u Tajland. Imma ħana id-dilkom, bis-saxħata, Mark, staj tara dal-postiġ. Aħjar mil-ġebla li kon semmejtina l-axħal darba, u? Il-ġebla. Għax għalu li bu il-ġebla. Il-ġebla ħadu pieċir ħafna nizbija tal-ġebla. Għax nfakkarkom, meta kien ġi Mario Morales, f'sibtek li għadda, konna tkellimna li kien marġo post barra minn Malta, u għat jimxi biex iruħ. Erbasijat, u bil-pullman biex iruħ post vera sabiħ, u għarruħ xie ġebla ġibiri. Għarruħ na ġebla ġual, għettilom, veru għat ma najtu xejta. Il-dizappunt kien kbir. Mamma mija, mamma mija. Ismani, u ma millik tal-li taqbel, ma Niki u ma Mark? T-tnejn, t-tnejn u matfall tijaj, t-tnejn hemm aspetti tal-ħajja li kif ngħaddin huma wkoll, però rridu napprezzaw li huma kompletament differenti, eh? Kompletament differenti. Niki huwa iżjed kif se naqbad ngħid. Mhux Mark professional ħafna ta' joġobni jiġifieri, is a very professional person. Imma naħseb li Niki naqxej iktar forsi iktar joħodhom bis-serjetà l-affarijiet. Naħseb forsi qed niżbalja. Niki joħodhom iktar bis-serjetà. Però Mark joħodhom as they come, però maġlina. Ja ġel iżjed, jiġifieri r-riżultat ħa taraħ forsi iżjed malajr. Niki iżjed calm, relaxed, pali, però mbagħad l-oġġett joħroġ tajjeb.